Waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħal mexxej nazzjonalista Simon Busuttil kienet dik li aġevola ż-żewġ fazzjonijiet li bħalissa jiddominaw il-Partit Nazzjonalista. Kien għalhekk li ftit jiem biss wara li ġie elett bħala mexxej nazzjonalista ħasab li jaqsam il-kariga ta' viċi kap nazzjonalista fit-tnejn. Dik li ġiet infassla l Mario De Marco li ser ikun qed jieħu ħsieb il-materji parlamentari u l-kariga ta' viċi kap għall-affarijiet tal-partit. Kariga maħluqa sabiex taġevola u talaq Beppe Fenekadami li kien ilu jipponta żmien twil sabiex ikun fit-tmexxija tal-partit. Għat-telieqa tal-lum daħlet ukoll fl-istorja d-deputata Claudette Buttigieg, wiċċ rinomat mal-ispettaklu lokali. Buttigieg sostnit kemm il-darba li sabet appoġġ kbir mill-Kunsilliera Nazzjonalisti sabiex tipparteċipa f'din it-tellieqa. Appoġġ li diversi kunsilliera qed jiddeskrivuh bħala messa nxena sabiex iż-żewġ viċi kapijiet ma jtelqux weħidhom. Dan kollu konfermaħ ukoll l-eks President tal-Kunsill Ġenerali Nazzjonalista Viktor Xerri fuq il-programm Dis-Sett. Jiena ngħid fl-aħħar mill-aħħar ħajkollok triumvirat, ġifieri għandek Busuttil, Fenekadami, De Marco, flimkien. Ġa ddeċidejt li rebaħ Fenekadami? Jew inkella Claudette Buttigieg. Mario De Marco li fajnejn bosta nazzjonalisti kien l-unika tama sabiex tinqered darba l-dejjem il-klikka Tostingattu Richard Kakija Karwana għamilha ċara illi kien ser jikkontesta l-kariga ta' viċi kap biss jekk ħadd ma jtellaq miegħu. Dan wara li saritlu ħsara kbira wkoll matul it-tellieqa ta' kap tal-partit mill-klikka ta' Busuttil, ħsara li rid jassigura ruħu li ma terġax issirlu llum f'din it-tellieqa. Sadan it-tant Simon Busuttil għadu ma sabx tarf tal-konfużjoni kbira li ħoloq meta żied din il-kariga ta' viċi kap għall-affarijiet tal-partit. Kariga li ser tidħol f'saqajn id-dmirijiet tas-Segretarju Ġenerali u kif ukoll tal-kariga ta' CEO li Busuttil mistenni joħloq sabiex fil-jiem li ġejjin issib soluzzjoni għal falliment finanzjarju li l-PN qed jaffaċċja.